X'għandek bżonn biex tagħmel ġbejna? Ħalib tal-moża u qtar ta' kimika li tintuża biex jaqgħat il-ħalib. Trid qaleb tal-plastik li qabel kien ikun tal-qasab biex joħroġ dak l-ilma jew xorrox u trid kamra fejn tnixxifhom li waqt li tkun arjuża ma jridux jidħlu insetti ġo fiha. Sintendi, billi l-ġbejna tibda mill-moża, trid moża u trid tieħu ħsieb il-ġulbina, l-kuċċarda, l-ġwies u l-pasta li jiklu l-moż. Issa mbagħad skont x'tib ta' ġbejna se tagħmel. Tista' tagħmel ġbejna milħa, moxxa, tal-bżar, tal-pickles nixfa jew ġbejna sempliċi. Hawn min jagħmel il-ġbejniet tal-ħalib u hawn min jagħmel il-ġbejniet bil-ħalib tan-naċ. Qabel kienet komuni li xi ħadd mill-familja jagħmel il-ġbejniet biex jiklu bihom huma stess. Fil-familja kienu ikun hemm xi żewġ możiet li jintużaw għall-ħalib li jkollha bżonn il-familja. Imma ma' żmien ċerti familji bdew jagħmlu numru ikbar biex ibijawhom lin-nies. U llum fil-fatt ftit hawn nies li għadhom jagħmlu l-ġbejniet friski. Imma anke jekk naqas min jagħmilhom, min jikolhom għataw kemm trid. X'tista' tagħmel bil-ġbejniet? Tista' tagħmel torta tal-ġbejniet, jew timla r-ravjul bihom, jew anke l-pastizzi u l-qassatat, xi ħaġa li għadha popolari ħafna f'Għawdex. Tista' tpoġġi l-ġbejna qalb iż-żebbuċ, il-bigilla, l-kappar, it-salzett Malti u t-tadam imqadded u tagħmilha bħala parti minn platt tipiku Malti bi ftit galletti wkoll. Tista' anke tikolha waħedha mal-ħobż tal-Malti u tikka żejt taż-żebbuċa. Tista' titfaħħa fil-kusksu, imma forsi l-iktar post dinjituża l-ġbejna hija f'nofs skutella infawra bis-soppa tal-armla. Imma fejn isiru? Dejjem nadif? Ngħidu hekk, il-proċess ta' kif isiru l-ġbejniet baqa' kważi l-istess bħal tal-antik, ħlief fejn kellu jinbidel biex isir appuntu iktar nadif. Kultant xhur imorru jiċċekkjaw tas-sanità biex jaraw in-naċu mhix mojda u li kollox mixi sew. Jagħtuhom ċertifikat li l-merħla u dak kollu li hemm fir-razzett u nadif u li kollox huwa mal-liġi kif suppost. L-importanti però li waqt li jittejjeb il-proċess ma jintilifx dak li jagħmlu uniku, fi ftit kliem li ma jintilifx il-qaleb għall-ġbejna.